L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. A warm greeting to our friends who are non-Maltesers, so they can't understand the lingo. But we are united in one faith this morning on the solemnity of Pentecost. We'll be praying in Maltese, a language very akin to the Aramaic Jesus used to speak. But you will understand in faith. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. O Alla, bil-misteru tal-festa tal-lum, inti tqaddes il-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu. Sawwa bid-doni tal-Ispirtu Santu fuq id-dinja kollha minn tarf għal ieħor. U għamel li issa wkoll li seħħ fil-qalb ta' kull min jemmen. Dak kollu li seħħ bil-grazzja tiegħek sa mill-blu tax-xandir tal-bxara tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jum Għid il-50, huma kienu l-kol flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal riħta qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u tqadu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-kol bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna oħra, skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xi lut, nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Malli nstema' dan il-ħoss, inġabret kotra kbira, il-kol imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Mibluwajn u mistaġbin bdew jgħidu: dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-kol mill-Galilija? Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sien art twelidu? Partin, Medin u Elamin, nies mill-Meżopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Panfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lut u kemm Proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab. Aħna l-koll qegħdin nisimgħuhom mixandru bil-sna tagħna l-eġubijiet ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Bierek ruħ tiegħi lil Mulej, Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek Mulej, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk taħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru. Malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti iġġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jibqa' sebħ il-Mulej għal dejjem, jifraħ il-Mulej bl-emejjel tiegħu. Ħatoġbu l-għanja tiegħi għax jiena fil-Mulej l-għena tiegħi. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti. Ħadd ma jista' jgħid Ġesu hu l-Mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. Hemm imbagħad diversi doni, imma l-istess wieħed hu l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri,
imma l-istess wieħed hu il-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata rivelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Bħalma il-ġisem hu wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu, għax aħna wkoll il-koll tgħammidna fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. Sew Lut, sew Griegi, sew irsiera, sew ħielsa, u l-koll xrobna minn spirtu wieħed. Din hija l-kelma tal-mulej. Ejja Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Dak il-ħadd fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qagħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qalek urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-Missier bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qalek, nefaħ fuqhom u qalilhom: ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Il-kelma tal-mulej. Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Fil-bidu tal-Ministeru Pubbliku tiegħu, Ġesu daħal f'konfront u f'konflitt mal-Fariżej għaliex li l-wieħed żagħżugħ li kien paralizzat mhux biss fejqu, imma l-ewwel li qallu dnubietek maħfura. Il-Fariżej oġġezzjonaw li din il-kelma seta' jgħidha biss Alla. Alla biss jista' jaħfer id-dnubiet qalu. U l-mulej li fehem x'kienet l-oġġezzjoni tagħhom u x'kienu qegħdin jgħidu bejniethom, sejjaħ lil dak il-mifluġ u qallu: aqbad frixek u imxi. U qalilhom: x'inhu l-eħfef? Tgħid dnubietek maħfura jew inkella tgħid lil dan ir-raġel: erfa' il-frix tiegħek u imxi. Ma kienux jafu x'se jgħidulu. Żguru li kellhom raġun jgħidu li Alla biss seta' jaħfer id-dnubiet. Ma setgħux jarfu li qudiemhom kellhom liben ta' Alla mammul bniedem. Illum niċċelebraw id-don tal-Ispirtu Santu lill-Knisja, lid-dixxipli tal-mulej. U nifirħu li ta' is-seta lill-komunità tiegħu li taħfer id-dnubiet. Dawk li taħfrulhom dnubiethom ikunu maħfura. Se jgħix fostna, se jkun magħna, se jaħfer permezz tagħna, se jqarreb l-umanità lejn Alla permezz tal-Knisja tiegħu. Waqt li aħna
naħfru d-nubiet, nitolku wkoll maħfra għad-nubiet tagħna. Ħudu l-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu li jfakkarna fil-grazzja tal-mulej, li jfakkarna fil-ħtieġa nitolbuh maħfra u li għallimna nifmu u nemnu li Ġesu u l-mulej. Għax bħalma jgħid San Pawl fl-ewwel ittra lill-Korintin li minna smajna it-tieni qari, ħadd ma jista' jgħid Ġesu u l-mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. U jkompli jgħid, aħna l-koll tammidna fi spirtu wieħed. Il-koll xrobna minn spirtu wieħed. Tammidna u xrobna. Dawn iż-żewġ verbi ifakruna fiż-żewġ sagramenti l-kbar, il-Magħmudija u l-Ewkaristija. Il-koll tammidna fi spirtu wieħed. Il-koll xrobna minn spirtu wieħed. Meta nirċievu l-Ewkaristija, aħna qegħdin nixorbu minn spirtu wieħed. Meta nitamdu jew inqerru, inkunu qegħdin niġu rikonċiljati mal-mulej fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. U għalhekk din il-festa solenni hija wkoll il-festa tal-komunjoni ta' bejnietna, għax huwa l-qawwa tal-Ispirtu Santu, bħalma jgħid il-kbir San Irenew. Aħna laġna imma għandna bżonn dik in-nida, dik ir-ruġjata, dak l-ilma li jagħmel laġna possibbli. U dak l-ilma frisk huwa l-Ispirtu Qaddis tal-mulej. Li huwa wkoll nar, huwa l-ilma li permezz tiegħu l-aġna tista' ssir aġna, imma huwa wkoll in-nar li fiha l-aġna issir ħobs għal salvazzjoni tad-dinja. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej, ġeddet il-wiċċ tal-art. Dan il-mument solenni mhux biss fl-istorja annwali tal-Knisja imma anke ta' pajjiżna, nitlob l-Ispirtu Qaddis tal-mulej li bil-fewġa ħelwa tiegħu inissel fuqna l-koll l-Ispirtu tal-għaqda u tar-rikonċiljazzjoni. On the first day, on Easter Sunday, Jesus told his disciples, "Receive the Holy Spirit. Those whom you forgive, their sins will be forgiven." At the beginning of his ministry, he had to confront the Pharisees, because when he forgave the sins of the man who was paralyzed or disabled, they objected, only God can forgive sins. Today we remember that with the gift of the Holy Spirit, he gives his church the power to forgive, the strength to reconcile humanity. And so we rejoice, and the fact that at Pentecost we also commemorate the beginning of the church and her ministry to reconcile people. In the second reading, we had a short reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. At one point, Paul says, "We were all baptized in one spirit. We all drank from one spirit." To be baptized, to be a member of the church, to be incorporated in Jesus Christ, is something that the Spirit works in us and through the ministry of the church.
And it is the same at the Eucharist. At the Eucharist, through the power of the Holy Spirit, we are nourished, nurtured by one Spirit, so that we become one body. Today we pray for reconciliation and peace. We pray for the victims of London's terrible attack yesterday. And we all pray that the Church may be an instrument of this reconciliation, of this mercy that Jesus gives through His Spirit. Credo in unum Deum. Et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum, de Deo vero. Qui propter nos homines, et propter nostram salutem, descendit de celis. Crucifixus etiam pro nobis, sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris. Et in Spiritum Sanctum Dominum, et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit. Et unam sanctam Catholicam et Apostolicam Ecclesiam
spector, resurrectionem mortuorum. Missier qaddis intaf il-bżonnijiet ta' kull wieħed u waħda minna. Intaf li mingħajr l-Ispirtu tiegħek aħna ma nistgħu nagħmlu xejn. Ibgħat fuqna l-Ispirtu tiegħek biex ifawwarna bl-imħabba tiegħek. Onfoħ l-Ispirtu fuq il-membri kollha tal-Knisja tiegħek biex f'kull ma jagħmlu ikollhom il-qawwa tiegħek, l-erf u d-dawl tal-Ispirtu Santu li jmexxihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dawwal il-qlub tal-mexxejja politiċi tad-dinja kollha biex ikollhom qalb umli li tkun taf tisma' dak kollu li jgħidilha l-Ispirtu tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ibad l-Ispirtu tiegħek fuqna, il-merħla tiegħek miġbura hawn f'ismek biex il-qawwa tiegħu tkisser il-biża' tagħna u noħorġu minn hawn imħeġġa bl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħeġġeġ il-qlub tan-nies kollha ta' rieda tajba bin-nar ta' mħabbtek biex iwasslu ismek sat-trufijiet tal-art kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tieqaf qatta di widen għall-karba tagħna missier qaddis u isma' dawn it-talbiet biex l-Ispirtu tiegħek ikompli jseddaqna bi Kristu Sidna.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħatina mulej li kif wedna ibnek, l-Ispirtu Santu jurina dejjem aħjar il-misteru tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħina tiegħek jarrafna l-verità kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħar lil-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Għax int biex ittemm il-misteru tal-Għid, illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom wulied adottivi tiegħek u seħibtom ma' ibnek il-waħdini. U l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tal-ġnus kollha biex jarfu lil Alla u għaqad xirka waħda l-ħafna il-sna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk dan il-feħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqgħu bierek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatiha slim ħarisa għaqada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qadija tiegħek. U f'daw kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek
huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal dit tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jqalaw is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma jresqu t-talb u t-sewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis ta' Għid il-Ħamsin li fih l-Ispiritu Santu der lill-Apostli bil-sna blad inġeddu bil-qima t-tifkira ta' glorjuża dejjem Verġni Marija Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu u Andrea, tal-qaddisin tiegħek kollha, għall-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħaris. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għawlin lejl qabel ma bata ħal-ħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu refajneh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr birek, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham, u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma la teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Lilna wkoll midin ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu, Ilena, id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek.
li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin, apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidina. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna wridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. U Alla inti xerret id-doni tas-sema fuq il-Knisja kollha tiegħek. Ħares fiha l-grazzja li tajta biex jibqa' dejjem jissaħħaħ fiha d-don tal-Ispirtu Santu li sawwabt fuqha u jkatrilha l-frott tal-fidwa ta' dejjem l-ikel spiritwali li bih tajjixha bi Kristu Sidna. Amen. Nixtieq nagħmel żewġ avviżi. Nar l-erba' is-7 ta' Ġunju hija festa nazzjonali, hija festa pubblika, però fil-katedral hawnhekk konna qudiesa waħda li tkun fit-8:30 ta' filgħodu. Barra minn hekk nhar il-ġimgħa dan il-katedral sejjer jilqa' il-kor tal-Kappella Sistina, nsejħulu l-kor tal-Papa, fil-bib prinċipali tal-Knisja issibu id-dettalji kollha ta' dan il-kunċert li jibda fis-7:30 ta' filgħaxija nhar il-ġimgħa id-9 ta' Ġunju. For those who don't understand Maltese, next Friday, the 9th of June, we're going to have a concert here at 7:30 p.m. by the Cappella Pontificia Musicale Sistina, the Pope's Choir. So whoever wants to have more information, there's the information at the door of the Konkatidral. And I truly encourage you, whoever wants and would like to be present for this extraordinary and unique event. Il-mulej ma'kom. Alla missir id-daw li l-lum oġbu jdawwa li disċipli bl-Ispirtu Santu li sawwab fuqhom. Jagħtikom ilena tal-barka tiegħu u jkatrilkom dejjem id-doni tal-Ispirtu Santu. In-nar tal-aġeb li der fuq id-disċipli bil-qawwa tiegħu inaddafkom minn kull ħażen u jimlikom bid-dija tad-dawl tiegħu. Dak li ġabar flimkien il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda iwettaqkom sal-aħħar fl-istess fidi biex bija tiksbu kull ma qegħdin tittamaw. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.